ta' kuljum qed jitħallew jiġru fit-toroq, abbandonati u jitolbu għall-għajnuna. Dan huwa kliem Rosalinda Jews li tuħsieb l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati. Istqarret magħna li ta' kuljum tirċievi numru kbir ta' telefonati dwar klieb li jitħallew jiġru fit-toroq, mingħajr ikel, mingħajr xorb u mingħajr imħabba. Abbandun huwa kontinwu. Għadna ma tgħallimniex li l-annimali huma annimali li jħossu u għandhom feelings bħalna u għadna narmuhom fil-veru sens tal-kelma qishom borża żibel. Huma ftit li japprezzaw jew jifhmu kemm assoċjazzjoni bħal din tagħmel ħidma importanti ta' kuljum. Assoċjazzjoni li tagħti tama u ħajja mill-ġdid lill-klieb abbandonati, mhux biss dawk li jinstabu fit-toroq, iżda anke oħrajn li jitħallew fis-santwarji minn sidhom stess. Nippruvaw nedukaw kemm nista' jkun il-poplu li l-annimali huma membri fil-familja. Jekk ma tridx kelb biex ikun membru fil-familja biex titfgħu fuq xi bejt jew fuq xi bitħa iġibux mill-ewwel. Meta kelb jidħol f'dan is-santwarju, f'wiċċ il-volontira jkun hemm dik it-tama li dawn il-ħlejqiet li fil-maġġoranza tagħhom sfaw abbużati jsibu familja ġdida. Tama li ssir realtà kull darba li familja tażel dan is-santwarju biex tadotta kelb. B'xi nies miftuħin kull nhar ta' sibt u kull nhar ta' ħadd bejn id-disa u s-sagħtejn u l-familji jistgħu jaqbdu u jiġu. Jekk kollox imur waqt tajjeb waqt l-intervju u naraw li l-familja hija tajba u lesta biex ikollha membru fil-familja tagħha, iwa l-adoption issir. Il-qoddim meta jkollhom il-kelb naqilbu ċippa fuq is-simhom u nagħmlu anke surprise visit biex inkunu ċerti li l-kelb qiegħed fil-familja kif suppost. Kultant huwa biżejjed li aktar kelb jiġri waħdu fit-triq iċ-ċempel biex l-assoċjazzjoni tkun tista' tieħu ħsiebu u tofrilu l-kura u l-għajnuna meħtieġa. Fl-istess waqt, imqarsija mill-ġurnata volontarjat tfisser mitlu deb. L-AAA tagħmel ukoll kampanja biex isir illegali li kelb jitħalla marbut ma' ċinga. Bħalissa f'Malta huwa legali li tistaqbad kelb torbtu b'katina, eżempju ġewx jgħalqa jew ġewx ximkien, anke fuq xi bejt u tħallih marbut għall-ħajtu sakemm imut. Imut ilk dak il-kelb u jintrabad kelb ieħor. L-unika regoli li hawn fuqha hi li l-kelb irid ikollu 3 metri l-katina tiegħu. Fl-aħħar nett id-dedikazzjoni tispikka fil-kumment emozjonali ta' din il-volontiera. Ġieli noħorġu minn hawnhekk nibku avolja ilna snin ngħinhom dawn l-annimali ma tgħid. Il-bniedem kapaċi jagħmel dan l-annimali, però aħna kapaċi ħafna nagħmluhom iva. Il-moħrija għadha enormi fuq l-annimali.